B'investiment sostenibli tal-fuq minn 5 miljun euro, l-kumpanija MCL f'Bulevel investit biex barra li timxi mal-obligi mandatorji b'rabta ma' s-sostenibilta, qed taħdem bisħieħ sabiex tkun qed tnaqqas l-iskart li tipproduċi u bekk l-impatt tal-kumpanija fuq l-ambjent ikun mill-inqas. MCL qed tipproduċi prodotti li jistgħu jerġgħu jintużaw wara jerġgħu jiddisinjaw prodotti u jaħdmuhom f'pajjiżna li jistgħu jiġu riċiklati u fabbrikati fi prodotti oħrajn f'setturi f'pajjiżna stess. Prodotti tal-ikel, pad-dips, pal-yogurt, pal-prodotti li jintużaw għat-takeaways. Jekk il-konsumatur dak il-prodott jarmih b'mod tajjeb, aħna qed naħdmu biex dak il-prodott inġibuh lura ġol fabrika tagħna u mill-materjal li nirriċiklaw minnu nistgħu minn hemm manifatturaw prodott ieħor. Idealment il-konsumatur jaħsel dak il-prodott għax jagħmlu ħafna iktar faċli u l-impatt fuq l-ambjent ikun ħafna inqas għalina biex nirriċiklaw. Minn kontenituri tal-ikel tal-plastik sa kaxxi tal-birra li għaddu minn proċess sabiex ikunu riċiklati u jinħolqu kontenituri tal-plastik oħrajn. Mal-proprjetarju ta' MCL tkellimna wkoll dwar ir-raġuni li l-kumpanija ħasbet biex tagħmel dan l-investiment. Aħna bħala kumpanija minna li għal diversi raġunijiet il-plastik huwa materjal li faċli biex tirriċiklaħ għal raġunijiet li semmejt pad-dawl, ilma u l-possibilità li terġa' tagħmel prodotti oħra minnu. Rajna li l-potenzjal li Malta nistgħu niżviluppaw prodotti mill-plastik li nistgħu nimmanifatturaw għas-suq lokali u meta toħloq ċirku li timmanifattura prodotti li jistgħu jiġu riċiklati u timmanifattura prodotti oħra mir-riċiklaġġ, nistgħu nagħmlu ċirku ġewwa Malta illi ftit li xejn tiddependi mill-importazzjoni u l-esportazzjoni. Mill-14 ta' April li għadda daħlet fis-seħħ liġi dwar is-separazzjoni tal-iskart b'mod mandatorju għal kulħadd, inklus ukoll kumpaniji kummerċjali. Is-sur Satarjano spjegalna eżatt ix-xogħol tal-kumpanija tiegħu b'rabta mar-riċiklaġġ. Bħala waste, bħala kumpanija m'għandna xejn, nisseparaw il-waste kollu mill-batteriji, ħadid, ġieġ, plastik, karta. Il-waste mill-production tagħna stess huwa zero, jiġi użat kollu u qed immorru oltre minn hekk illi għandna l-equipment kollu biex nirriċiklaw il-plastik ġewwa l-kumpanija tagħna stess. U l-pass li jmiss huwa li nfittxu li nġibu lura prodotti li nitfgħu fuq is-suq, nġibuhom lura, nirriċiklawhom u nagħmluhom ġewwa prodotti oħra.